Liam Debono ta' 18-il sena minn ħaltarxin ġie kkundannat 5 snin ħabs u multat 11,000 euro wara li nstab ħati tal-akkużi kollha li nġibu kontrih, fosthom dik li kiser il-kundizzjonijiet marbuta mal-ħelsien mill-arrest meta nqabad isuq bla liċenzja. Il-każ seħħ f'Mejju li għadda meta s-surġant Kevin Kurmi lemħu jsuq karozza bla liċenzja u polza tal-assigurazzjoni fl-inħawi ta' Ħalluqa. Debono kien ingħata l-ħelsien mill-arrest f'Settembru tas-sena li għaddiet b'rabta mal-attentat taqtil tal-kuntistabli Simon Xkembri b'atta kundizzjonijiet fosthom dik li ma jagħmilx reat ieħor. Fis-sentenza tiegħu il-Maġistrat Mifsud qal li x-xhieda tas-Surġent Kevin Kurmi kienet preċiża u dettaljata. Fil-mument tal-arrest kien hemm Jason Zammit li kien miegħu fil-karozza fis-sit tal-passiġġier. Il-qorti ordnat il-konfiska tal-vettura li kienet isuq dakinhar Debono u rakkomandat lill-Pulizija biex tinvestiga lil Jason Zammit li fi kliem il-qorti kien jaf li Debono ma stax isuq u l-m'hemmx dubju li kienu li taħ il-kunsens biex isuq. Il-qorti talbet ukoll li ssir investigazzjoni dwar ix-xhieda mogħtija minn Kirsty Zammit u jekk din xeditx fals. Il-Maġistrat Mifsud faħħar lis surġent Kevin Kurmi li minkejja li ma kienx xogħol xorta kien responsabbli biex jissolva dan il-każ. Qal li se jikkomunika mal-Ministru għall-Intern u l-Kummissarju tal-Pulizija biex is-Surġent Kurmi jiġi rikonoxxut tal-ħidmietu. Il-Maġistrat Mifsud ordna wkoll il-konfiska ta' 50,000 euro f'depożitu u garanzija personali li Debono ħallas għal-ħelsien mill-arrest. Ordna wkoll 10 snin projbizzjoni tal-liċenzji tas-sewqan minn meta Debono jispiċċa jiskont tas-sentenza. Il-qorti rrimarkat li l-attaġġjament ta' Liam Debono li ma jasservax il-kundizzjonijiet imposti fuqu juru mhux biss nuqqas ta' rispett lejn l-awtoritajiet, iżda messaġġ li Debono qis ruħu l fuq mill-liġi li jista' jagħmel li jrid u li ħadd ma jistalih. Il-qorti qalet li dan assolutament mhux aċċettabbli u l-kundizzjonijiet imposti mill-qrati meta tingħata l-libertà proviżorja għandhom dejjem jiġu osservati skrupolżament. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.